Il-gideb ta' Bernard Grech jidher li m'għandux limitu. Waqt li jilab ukoll bis-sentimenti tan-nies, il-kap nazzjonalista it-tanta juru kemm għandu żubaw dritt x'ma jsirux attakki personali fuq politiċi ġejjin mill-kamp laburista, iżda mill-ġdid reġa' żelaq fin-niexef. F'intervista fuq il-podcast ta' Ricky Caruana fl-aħħar jiem, Grech ftaħar li kien ordna lill-medja nazzjonalista biex meta jirrapportaw każ dwar it-tifel ta' Helena Dalli li kien ġie kkondannat il-ħabs fuq possess ta' droga ma kienx għall-użu esklusiv tiegħu ma jsemmux li kien jiġi mill-istess eks-Kummissarju Ewropew. Jieħriġ tordni biex li fil-rapportax ta' Net News li rridu jirrapportaw il-kas li dan attali instab ħati li ta' trafikar ta' droga, lanqas jissemma il-ġenitur. Tajjeb, hekk huwa l-mod kif issir politika u hekk qed nagħmel politika. Iżda żewġ artikli minn Net News juru li dan ma kienx il-każ u Helena Dalli semmit mod speċifiku fil-każ ta' Bena. Artiklu fuq sit tal-Midja Uffiċjali Nazzjonalista nhar il-31 ta' Mejju tal-2023 jgħid speċifikament hekk Jean-Marc Dalli, it-tifel iż-żgħir tal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli, Jean-Marc kien ġie kkundannat il-ħabs fl-2021. Sena wara, fl-24 ta' Mejju 2024, artiklu tal-istess ġurnalist Raymond Abdilla qal li Jean-Marc Dalli ibel iż-żgħir tal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli inħeles mill-ħabs għall-kundanna ta' droga. Dan ma kienx l-uniku tawwiċ tal-fatti minn Bernard Grech f'dan l-istess podcast fej bħal diversi drabi oħrajn inqabad jivvinta fatti minn żniedu tul il-programm kollu, inkluż fejn tidħol il-qrubija tiegħu mal-faxx estremista u l-attakki fuq esponenti tal-gvern. Ivvinta wkoll dwar ir-riżultati elettorali li nkisbu taħt it-tmexxija tiegħu, kif ir-rapport ta' One News fl-aħħar jiem ukoll. F'intervista ta' inqas minn satejn u anke sostna l-popolazzjoni f'Malta żiedet bi 30,000 u mbagħad b'40,000 f'sena waħda. Dan meta l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO qatt ma ħareġ ċifri ta' dan it-tejp. Din bla ebda sorpriża għax kien diġà nqabad jivvinta l-istatistika għalih innifsu tant li d-Direttur Ġenerali tal-Istatistika ftit ta' żmien ilu kellu jikteb pubblikament numri ta' drabi minħabba l-Partit Nazzjonalista ma kienx qed jikkwota ċifri korretti. Dan fl-istess ħin li Grech kien attakka fact-checker tat-Times f'dan ir-rigward ukoll wara l-dikjarazzjoni tiegħu li l-popolazzjoni kienet irdoppjat mill-2013 lil hawn kienet biss falsa.